Pajjiżna dejjem minn sitwazzjoni fejn għandna gvern li qed jiddetta kolloxu bir-riżultat li d-demokrazija qed tkun medda u r-reputazzjoni ta' pajjiżna qed tittappan. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt intervista fuq Net FM fejn irrefera wkoll għal każijiet ġodda li tqajmu dan l-aħħar, partikolarment ir-rapport tal-Ombudsman dwar l-abbuż fil-ħatriet fil-Forzi Armati u r-rapport finanzjarju maħruġ mill-HSBC. Il-gvern uża d-demokrazija ta' pajjiżna biex tela elett b'mod demokratiku u wara dak il-proċess mbagħad ħataf l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna waħda wara l-oħra u llum għandna rapport qudiemna li qed jgħid illi nħatfet ukoll il-Forzi Armati ta' pajjiżna. Dan huwa perikolus, dan huwa preċedent li f'pajjiżna qatt ma sar, dan huwa pratikament ċertifikat illi d-demokrazija f'pajjiżna hija medda. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-attitudni passiva min-naħa tal-gvern qed wassal biex ir-reputazzjoni tajba li pajjiżna bena fis-snin li għaddew issa qed tiddajjef b'riżultati negattivi mhux biss fuq l-investiment iżda wkoll fuq il-ħajja b'mod ġenerali tal-poplu Malti. Adrian Delija rrefera wkoll għar-rapport ikkwotat f'Kumitat tal-Parlament Ingliż aktar kmieni din il-ġimgħa li wera li l-ħsieb tal-bejgħ tal-passaporti kien ilu jinħema minn Muscat u sħabu sa minn qabel l-elezzjoni tal-2013. Kwestjoni fejn għandna mijiet ta' miljuni illi nataw il-kumpanija waħda partikolari, ingħataw biex jinbih il-pajjiż tagħna, biex tintilef l-identità, biex nitilfu s-sovranità pajjiżna, biex dak li għamilna Maltin intuħ we auction it for the highest bidder għax kollox taħda l-gvern u għal-beħ minflok ma nagħmlu strutturi seri fejn nattiraw investiment ta' veru. U allura ir-reputazzjoni tagħna li bnejna għal 25 sena x'ma tiddajjifx. Adrian Delija tkellem ukoll dwar Għawdex u dwar il-proposta tal-Partit Nazzjonalista li din il-gżira tkun meqjusa bħala reġjun bid-deċiżjonijiet jittieħdu mill-Lawċin stess. Iżda dan hu totalment l-oppost ta' dak li jrid il-Gvern Laburista li jibqa' jikkontrolla kollox hu. Aħna rridu illi Għawdex ikun reġjun. Reġjun tfisser illi ikun hemm Lawċin li jivvotaw għall-Lawċin stess. Lawċin illi jieħdu d-deċiżjonijiet huma, illi kollhom il-budgets tagħhom, illi jeleġġu huma il dawk li ħajdeċiedu dwar Għawdex. Dan li qed jipproponi l-Gvern huwa bil-maqlub xi ħadd li jkun maħtur mill-Ministru, pratikament biex jaħdem għall-Ministru u kollox jibqa' kif inhu, bid-differenza li mill-Ministeru ta' Għawdex diġà fl-aħħar snin tneħħew l-edukazzjoni, is-saħħa u t-toroq u pratikament kollox ġie konċentrat f'idejn il-Gvern. Kien hawn li l-kap tal-Partit Nazzjonalista ħabbar 3 kandidati ġodda l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Din il-ġimgħa kellna wkoll u kien ippjanat dan ukoll għallum fejn tħaddidna ma' iktar nies rigwardanti il-kandidatura tal-MEPs tagħna u nirringrazzja lil Michael Merċieqa li ħajkun kandidat ieħor fisem il-Partit Nazzjonalista fl-MEPs, Roslyn Borchnajt ħabiba tiegħi illi wkoll ħatkun kandidata għall-MEPs, imma llum nixtieq nieħu l-okkażjoni wkoll illi nirringrazzja l-MP tagħna David Stellini illi laqa t-talba tiegħi tal-Partit Nazzjonalista biex ikkandida ruħu ħalli konna kandidat minn Għawdex ħalli verament aħna nagħtu priorità wkoll lil-Lawċin. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista qed ikompli jitkellem dwar il-problemi kkawżati min nuqqas ta' pjan tal-Gvern li moħħu biss biex ikabbar l-ekonomija bil-popolazzjoni. Semma fost l-oħrajn l-edukazzjoni, il-bidja, l-ambjent u s-saħħa. Temm jgħid li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' viċin in-nies u b'dan il-kuntatt li qed jibni l-politika tiegħu u jressaq proposti konkreti mill-oppożizzjoni. Il-Partit Nazzjonalista li ħajkun qiegħed hemm diġà qed nitkellmu qegħdin ngħixu ma' min qed jgħix fil-bżonn. Qegħdin inkunu ma' dawk illi qed iħossu il-morsa tad-deċiżjonijiet politiċi ta' dan il-Gvern. Il-messaġġ tiegħi li dawn in-nies huwa sempliċi, aħna maħniex partit tan-nazzjonalisti biss, aħna maħniex partit ta' dawk illi dejjem immilitaw fil-Partit Nazzjonalista, aħna rridu nkunu il-partit li jagħti servizz il-pajjiżna. Pajjiżna li huwa ta' kulħadd. Anna Marija Gatt, Net News.